Sebastian Busuttil, plejer ta' 16-il sena li fl-aħħar xhur għamel titjib sinifikanti u qed jistabbilixxi ruħu bħala wieħed miż-żagħżagħ promettenti tal-waterpolo lokali. Busuttil jilgħab ma' Neptune mal-iskwadri ta' taħt 17 u l-20 sena, kif ukoll qed jissejjaħ mal-iskwadra ewlenija taċ-Champions Lokali Neptunes taħt it-tmexxija tal-coach Jovan Popovic. Għalkemm ma jkunx regolari mat-tim tal-kbar, żagħżugħ bħal Sebastian Busuttil japprezza l-fatt li qed ikollu din l-opportunità u jitkellem ma' Mena Plus dwar xi jfisser li jitħarreġ ma' dan it-tim. Il-fatt li nitħarreġ magħhom, apart li talem xi ħaġa minnha huwa onur li nitħarreġ magħhom għax dawn huma plejers ta' esperjenza kbar u ta' kwalità. Ovvjament titħarreġ magħhom kuljum ħadd improvja għax qed nilgħab ma' nies li huma ta' kwalità aktar minni, ta' saħ aktar minni u ta' esperjenza akbar minni. Allura anke jekk pereżempju nitrenja tliet darbit fil-ġimgħa magħhom, kontakt magħhom nitalem xaġa minna. Busuttil jifforma parti mit-tim nazzjonali Malti ta' taħt 17-il sena u kien parti importanti mill-kwalifikazzjoni li ż-żagħżagħ Maltin kisbu f'Mejju li għadda biex ix-xahar id-dieħel se jipparteċipaw fil-fażi finali tal-Kampjonat Ewropew li se jsir fi Tbilisi l-Ġorġa. F'ħames logħbiet fil-grupp ta' kwalifikazzjoni, Busuttil skorja gowl kontra l-Polonja, tripletta kontra l-Iżvizzera, 4 gows kontra r-Repubblika Ċeka u gowl kontra l-qawwa tal-Greċja. Jitkellem il-coach nazzjonali Carlizzo dwar x'jaħseb li huma l-karatteristiċi prinċipali tiegħu. Naħseb karatteristiċi tiegħu huma l-persuna tiegħu, ġifieri persuna kbira, ġifieri b'saħħtu, dedikat ħafna, ġifieri li jitrejnja ħafna, ġifieri jiena qatt ma kelli problemi bih. Ġifieri naf li jitgħallem, irid dejjem jimprovja fil-logħba tiegħu u naħseb li huwa plejer li fil-futur jekk jibqa' sejjer b'der-ritmu li sejjer nisimgħu bih żgur. Say my name, if you love me, let me hear you. Say my name, I am dying to believe you. Ix-xamma l-gowl ta' Busuttil deret ukoll f'dan il-kampjonat tas-sajf kif fil-ftit ħin li lab u rnexxu jiskorri darbtejn kontra Taxbix u Valletta. Il-coach ta' Neptunes, il-Montenegrin Jovan Popovic, jagħmel referenza għall prestazzjoni ta' Busuttil mat-tim nazzjonali, iżda jwissi dwar id-differenza li bejn l-etajiet. He showed in qualification under 17 here in Malta that he played quite good. I was very happy how he played, and I hope that he will continue. And after, let's see, it's big difference between 17, 20, senior team, it's big difference. But for under 17, he is very good from this position. Preġi ta' Sebastian Busuttil huma żgur l-umiltà u l-edukazzjoni tiegħu, hekk kif meta mistoqsi x'jgħaddi minn moħħu l-fatt li tal-età tiegħu qed tilab diġà mat-tim ewlieni ta' Neptunes u wieġeb hekk. Jiena ninsab onorat ovvjament li anke jekk nilgħab minuta kull logħba jew inqas mat-tim ta' Neptunes għax parissa għaddej minn ħin tajb ħafna. Ovvjament jiena li naħseb coaches tiegħi ma' kull ċans li jtuni nipprova nieħu kull dak li nista' minnu. Sebi, one very good boy, what he work doesn't say anytime anything, you know. So every coach like to have like this person in the team. So I'm very happy with him, how he's training and how he thinking about the sport. Huwa center li mhux huwa center slow, ġifieri huwa center li jom ukoll, ġifieri jiena għalhekk ukoll jogħġobni ma jkunx hemm ħrieb kontri wkoll. Huwa ħaġa oħra ngħid fuq Sebi hija li huwa l-plejer li qatt ma jirrispondi, team player, l-iktar plejer li għamel li it-team spirit fit-team nazzjonali, ġifieri jiena kliem ta' tifħir biss għandu. Iż-żagħżugħ ta' 16-il sena u wieħed mill-ftit centers puri tal-età tiegħu u l-fiżika li għandu tgħinu biex issied f'pożizzjoni tal-pitch li kruċjali fl-attakk. Minkejja li stjagħti l-impressjoni li hu tqil, Carlizzo għandu idea totalment differenti. L-aħjar element tiegħu naħseb huwa l-aġilità li għandu fis-center u s-saħħa, ġifieri huwa plejer potenti. Ġifieri naħseb dik favorih ukoll ħafna. Il-coach ta' Neptunes Jovan Popovic jitkellem ma' Mena Plus dwar fejn jaħseb li Busuttil irid jitjib fil-logħba tiegħu biex ikun aktar effettiv. The realization from 2 meters. Realization from 2 meters. All others he have, swimming he have, technique he have, but technique on 2 meters and realization just this moment. Realization from 2 meters. Ma' Neptunes fil-preżent hemm Jeremy Abela u l-Kroat Petar Musdim li jilagħbu tnejn fis-center. Iż-żagħżugħ promettenti jitkellem fil-pożittiv dwar dan iż-żewġ plejers u x'qed jitgħallem minnhom. Dawn iż-żewġ plejers nista' naqtala minnhom għax ħinkoll waqt it-training ukoll nitħarreġ magħhom, kif ukoll li huma ħinkoll jgħidu li x'irt nagħmel daqsxejn tips kif rid nimprovja l-logħba tiegħi u kif ukoll jgħidu li pereżempju daqsxejn iktar il-fema tal-logħba biex il-logħba tiegħi timprovja. Sebastian u Benelix Busuttil
ex-player tal-futbol li l-aħjar tal-karriera tiegħu kien fi snin design. Kemm jgħin meta żagħżugħ fl-isport ikollu xi ħadd mill-ġenituri relatat mal-isport? Missieri jgħinni ħafna, missieri kien kollu tieni l-pariri mhux biss fuq il-water polo però fuq l-isport, kif nittratta ma' nies l-oħrajn, kif nittratta ir-rivali tagħna. Ukoll missieri kien kollu jagħtini parir mhux bħala lob, bħala kif inkun gentleman barra mill-ilma wkoll. Where are you now? Atlantic and Tennessee. Sebastian Busuttil, edukat, ferriħi, determinat u jaf fejn irid jasal. Konxju li mal-coaches ta' Neptune jitgħallem xi ħaġa kuljum u gratt tal-irwol li ngħata mill-Coach Nazzjonali ta' Malta. Iżda fuq kollox, irid ikun teżempju għal ħaddieħor. Jiena nemmen li jekk qed tilab ma ta' daqshekk u titrenja f'istess ħin ma ta' akbar minnek, trid ma ta' titrenja ma ta' daqshekk, trid tagħti eżempju u trid turi li actually qed tilab ma ta' akbar minnek, trid turi s-saħħa li għandek bħala player waqt it-training u kif ukoll waqt il-lob. Dawn huma kredenzjali ta' żagħżugħ li jekk ikompli jtejjeb il-livell tiegħu, nistgħu naraw ukoll jagħmel esperjenza barra pajjiżna, xi ħaġa li għalih il-ħolma tiegħu. Iżda sakemm jasal għal din il-mira, inħallu lil Sebastian Busuttil ikompli jitjieb u jkun utli kemm għat-tim tiegħu kif ukoll għat-timijiet nazzjonali.